Pallum 10 snin kif qed jiġri llum, il-poplu Malti kien qed isegwi u jgħin fl-istrina. Meta wara nofsinhar waslet l-aħbar ta' tsunami fl-Oċean Indjan. Tsunami li qatlet kwart ta' miljun persuna. Tkellimna ma' Peppi Azzopardi fuq dak li ġara dakinhar. Kien propju 10 snin ilu bħallum, propju waqt l-istrina, il-waqt li konna qegħdin niġbru kien daħal Dr. Alfred Sant u kien qal isma'. Ma nafx tafux imma hemm it-tsunami qiegħda sseħħ, hemm traċedja, qed imutu eluf ta' nies qed jerqu. Ġimgħa wara saret istrin oħra briss il-vittmi ta' tsunami. Però konna ddeċidejna li proprju ġimgħa wara nerġgħu nagħmlu dak li jasejjel aħjel mini strina għan-nies ta' tsunami. Fil-jiem ta' wara, krew min-Net Television kien mar fis-Sri Lanka. Tkellimna ma' Rodrika Ġus li flimkien mal-Mikbi David Kirkop kien mar uwex id-diżastru li ħalla warajh it-tsunami. Aħna konna l-unika crew minn Malta li tlajna ġimgħatejn tliet ġimgħat wara li Sri Lanka intlaqtet minn fost 14-il pajjiż fl-Asja minn dan it-tsunami erriedi. Kif wasalna jiena flimkien mal-Mipki cameraman David Kirkop, hemmhekk stajna fin-naħa f'mod partikolari mad-dawra tal-parti t'isfel ta' Sri Lanka stajna naraw komunitajiet mil-quta mill-erda li kien ħalla il-mewġ għoli ta' diversi metri li kienes totalment djar, kienejjes, skejjel u li warajh ħalla ħerba kbira kif ukoll telfien ta' għexieren ta' eluf ta' persuni. Rodrik jiddeskrivi dak li raw bajnihom bħala xejni tal-biki. Apparti l-impressjoni kbira u l-impatt li ħalli fik bini li jkun inkines minħabba l-qawwa tal-mewġ, t-esperjenza wkoll l-idbatija ta' komunitajiet li jkunu tilfu mhux biss id-djar tagħhom imma l-leżis tagħhom. U allura jisfaw b'xejn biex ngħidu hekk. Imma din id-dieqa kbira li kien ħoloq dan it-tsunami tara wkoll il-kuraġġ ta' poplu li jipprova jerġa' jibni ħajtu mill-ġdid wara tant għexieren ta' snin. Illum, 10 snin wara, it-talb, il-biki u ċ-ċeremonji solenni ikkaratterizzaw il-ġurnata fix-xlokk tal-Asja. Fis-26 ta' Diċembru tal-2004. Il-mewġ ikkawżat minn terremot kisser il-kosta ta' 14 il-pajjiż mill-Indonezja sas-Somalja f'diżastru naturali bla preċedent fl-istorja naturali. Fost il-vittmi kien hemm eluf ta' turisti baranin li kienu marru għal btajjel tal-miliet. Ann Kemp kienet fit-Tajlandja fil-ġranet tat-tsunami. I believe that it is important for us to remember disasters so that if they should hit again, we're prepared. Iċ-ċeremonja ta' tifkira mhumiex isiru biss fix-xlokk tal-Asja, imma anke f'dawk il-pajjiżi li tilfu ħafna ċittadini tagħhom waqt li kienu fuq btala. Fost dawn hemm l-Awstralja u anke l-Iżvezja. Illum ħafna mill-postijiet mill-quta inbnew mill-ġdid u hemm sistemi ta' alert u evakwazzjoni fil-każ ta' repetizzjoni ta' dak li ġara 10 snin ilu.